YouTubers tistgħu tagħmlu go. Kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejh miegħi. U wejt wara minn qalbek din hija l-kelma talla. Hija kelma qaddisa, hija kelma ħajja. Misa qadis. L-istess kelma li ħarġet minn fommok, ħallija tinvadili qalbi, tbiddilli femti, titrasformani biex insir nixbaħ iktar dejjem il-sidi Ġesu Kristu. Grazzi mulej li inti tallimni il-misteri tas-saltna li inti tajtni bħala wirt fi Kristu Ġesu Sidi għal glorja tiegħek Missier. Amen. Glorja għal mulej. Morru fil-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 28. Deuteronomju 28. Dan huwa is-seba' messaġġ li f'din is-sensiela qed nitkellem fuq il-fejqan. Ovvjament, il-fejqan jissemma ta' spiss aw ġew bħalma jissemmew ta' spiss il-maħfra, l-imħabba, id-dnub, is-salib, is-salvazzjoni, il-deċba u l-offerta, ma nisħix ngħidha. Dak huma parti mill-pakket sħiħ. Aħna ma naqbdu nażlu u nipritkaw li rridu. Irridu nipritkaw bħalma jgħidha bl-Ingliż. Bl-Ingliż it's better put. We preach the whole counsel of the word. Meta ġaħat jgħidilkom xemmin, intom minn ħinkod jitkelmu fuq salvazzjoni qalbi. Dak biss smajt, jew xaħat minn l-arba tgħidulkom għax intom titkelmu fuq il-flus. Dik biss smajt minn dak kollu. Fuq il-fejqan ma smajt, fuq il-ħelsi ma smajt, dik biss smajt. U xtir rifletti jak dik biss smajt? Emmek hija qalbek. You just exposed your heart. Repent in Jesus' name. Amen. The whole counsel of the word must be preached. The whole counsel. Mux li Alla jħobni biss, żgur li jħobni Alla, mux hekk, għax kulħadd minna maqgħu. Imma jiġi pritkat ukoll li Alla huwa mħallef ġust. Kollox jiġi mxandar. The whole counsel. Amen. Morru fi ktib Deuteronomju kapitlu 28. Illum ma tantx nagħmilha ta' spiss jien, imma llum ħanaqraw kapitlu sħiħ. Ħanaqraw kapitlu sħiħ flimkien. Għall-ewwel sakemm naqraw dak kemm hawn minnkom qatt ma qrajtu Deuteronomju 28 għal idejk, qatt ma qrajtu. All right, isimgħuni sakemm ċertu affarijiet sakemm nispiċċaw dal-kapitlu qabel ħanaqraw ċertu affarijiet li ħajbeżżawk. Imma din hija biss l-introduzzjoni, all right? Stennew sal-aħħar. Però mbagħad meta tistenna sal-aħħar tibda tapprezza ħafna iktar Ġesu x'għamel għalik. Amen, imma ħanamilkom daqsxejn spunti għal dawk li forsi ma semgħux il-messaġġi l-oħra. Number 1, Ġenesi kapitlu 1. Xi tallimna Ġenesi kapitlu 1? Li kull ma ħalaq Alla huwa tajjeb. Amen? Kollox huwa tajjeb li ħalaq Alla. Issa fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 1, Alla ma narawx li ħalaq x'imkien il-mart. Alla ħalaq is-saħħa. Dak kollu li huwa sabiħ. Jekk għal min irid ifittixa, Ġagbu kapitlu 1 tajtek, Ġagbu kapitlu 1 tajtek. Vers 17. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema. Jinżel mingħand il-Missier, il-għajn tad-dawl li fih ma hemmx ebda tibdil wanqas delta tidwir. Kull ħaġa jgħid warajja kull ħaġa tajba li tingħata li jew li tiġi mogħtija u kull don perfett jiġi mis-sema mingħand Alla l-Missier. Kemm hawn minnkom iskoprejtu kemm ilkom ħajjin li l-mart mhijiex ħaġa tajba. Għaw xi ħadd jaħseb li l-mart huwa ħaġa tajba? Għal dawk li daħdmu l-isptar jew jenna pharmacist. Qabel jkun m'hawnx mart kieku inti l-business tiegħek ma jeżistix. Allura forsi qed taħsibha jekk hux tajjeb jew ħażin għax forsi qabli sa ċertu punt għalik tajjeb. Però tinżiex anka l-pharmacist jimrad. Anka t-tabib jimrad.
Forsi il-pharmacist ju pjaċir meta jbieħ il-mediċina, ma meta jiġi biex joħodha hu. Ma mhuwiex pjaċir. Ġifieri nista' nifhem minn punto di vista ta' business, imma meta mbagħad jiġi fuq hekk, kemm nixtieq li ma jeżistix il-mart? Mela laq il-business. Ovvjament, b'mod mġebbed ngħidu hekk għax ringrazzaw il-mulej xorta il-mediċina ejja naħħu daqsxejn il-fidi u l-ispiritwalità minn nofsa issa. Il-mediċina fl-aħħar mill-aħħar jekk ma tieħux the wrong one il-ħażina li m'għandix taqsam miegħek. Jekk tieħu dik il-mediċina li suppost qedem għal fejqan, ħadd fejqek. Sewwa, imma hu ħafna mart li ma jfiqx bil-mart bil-mediċina, aw ħafna. Sewwa, u believe it or not, l-Amerika kienu għamlu riċerka fejn il-maġġoranza tan-nies li jmutu bl-Amerika, l-Amerika l-awwa bl-ajruplani, l-awwa bil-qtil, l-awwa bil-gwerra, ma nafx jekk kunx l-ewwel jew it-tieni jew biex ma nkunx qed nisbalja the third highest rate of death is by medical mistakes. Imma kienet the very top, ma kienx għandu kun laħu, ma qasam kux l-ewwel jew it-tieni. Fil-każ nivverifika fuq għadi. Imma ħafna maġġoranza ta' nies fid-dinja imutu bil-mediċina. Tiftakru infatti ħafna dik il-mara li kellha n-nixxija tad-dem x'qalt xejn il-Vanġelu. Jgħid li nefqet ġida kollha u minn flok saret aħjar. Saret aħjar. Jiġifieri għal dawk li intom. Jiena fil-familja tiegħi għandi tnejn minn nies, għandi sewħija u sew in-nepotija huma fil-mediċina. It-tnejn huma tal-mulej nirringrazzja l-Alla. Imma never make medicine the last resort. X'jiġifieri? Le, forsi mhux hekk irid ngħid eżatt. Tagħmilx il-mediċina isek li vera dak li qed tafda fuq u inti fl-aħħar mill-aħħar. Għax believe it or not, ejn għamlu ma tattuħu mediċina, enta forsi għandek, mux għad nejdilkom tiħdux mediċina, tifmunix ħazin, ifmuni fil-kontest li għed nejda. Ejn għamlu mod ċaħat tiħu mediċina biex forsi għandu xiteba f'ġismu biex fiqlu. Ġillu notajtu li kull mediċina li tiħu għanda side effects. Pero hemm mediċina li ma fiex side effects. Għad tifmu għahwa, iġveri għankal dawk li huma tanton fiduċja għaxina nemmen fit-tobba, għaxina nemmen fil-medicina. All right, thank God li huma id-inem biex naħseb fil-maġġoranza huma id-inem for the right purpose, għal-kem naħseb minnom li huma bissu kol għal-flus, imma jen għanna ħuna Joseph hawnhekk. Ix-xogħol li għamelu, żgur li mhux għal-flus qed jagħmlu. Għax huma mħallsa bil-peanuts. Sewwa. Imma, fl-aħħar mill-aħħar anke dawk li qed jafdaw fil-mediċina, xorta l-mediċina tiegħek qed tagħmillek dannu minn naħa oħra. Mara meta tersaq fi Kristu, lej Ġesu Kristu, u tgħidina rrid nafda fi Ġesu Kristu, rrid nafda fil-mulej, rrid nafda fil-kelma qdisa tiegħu, mhux ħajkollok l-ebda side effect. Jiġifieri darba wieħed milli kien jgħallem lili qal il-mediċina, orrajt ħuda jekk hemm bżonn toħodha, imma tagħmilx l-aħħar jew l-aħjar mezz tiegħek li Alla għandu għalik, l-aħjar mezz li Alla għandu għalik huwa Kristu dejjem. U jekk jista' jkun jekk inti għandek xi marda li ġibta għand bidejk, iqaf milli qed tagħmel jew x'qed tagħmel jew m'intix tagħmel biex inti ma terġax timred. Hawn ħafna mart li jġibuh il-bniedem bidu. Jekk insemmilkom ftit komuni, is-sigaretti jmardek qalbi. L-alkohol imardek. Għad niftakar fi storja. Darba kien hemm missier u t-tifel tiegħu għadu żgħir. U it-tifel tiegħu għallu għallu jiena ħammur mal-ħbib tiegħi ħammorru il-bar nixorbu. U dak għallu x'tagħmel? Għallu ma tarax
Għallu l-alkohol huwa ħażin għalik. Għallu mela ma tafx tagħmellek. Għallu ejja ħanorix tagħmellek l-alkohol. U dak tafan ferra tazza whisky. U għallu għara il-ħniex, ħan tfalek il-ħniex ġafiq, għara xħajamillom il-ħniex. U dak kif tafal il-ħniex għad nisħajja il-ħniex sejri, no, help, no. U nizlin il-ħniex għak ħajamillom. U xrinkjaw, u xriviljaw dawn. Għallu ekk jamillek l-alkohol. Għallu pa, mela inti għallak il-problema tal-ħniex, għallak ma dawġ minnu mu. ħajaddilek. Halleluja. Msomma, imma ma nafx jekk verament l-alkohol joqtolx il-ħniex. Fil-kas, aqbad bidġana alkohol, tibħanex minn ġo ħamrija u tfa wara x'jagħmel. Xiraq joħroġ xi wieħed bis-sakra minflok imut. Mela, rajna li fil-kreazzjoni memx mart. Memx affarijiet li mhumiex ta' ġid. Kollox huwa ġid. Alleluja. Però mbagħad naraw li daħal id-dnub. U ma d-dnub għamal l-ewwel daħal il-mart. Id-dnub huwa r-riżultat tad-diżubbidjenza lejn Alla. Please ftakru dik. Id-dnub huwa ir-riżultat tad-diżubbidjenza lejn Alla. Il-konsegwenzi tad-dnub huma l-frott tad-diżubbidjenza lejn Alla. Il-konsegwenzi tad-dnub bħal mart, saħtiet, oppressjoni, problemi, tifrik ta' żwiġijiet, imma aħna nitkellmu fuq il-fejqan speċifikament tal-ġisem illum, dan huma il-frott tad-diżubbidjenza li kien hemm lejn Alla. Fil-ktieb tar-Romani 3, vers 23 tgħidlek li l-koll kemm aħna dnibna u għajna ġejna mneżza mill-glorja tal-Alla. Fil-glorja tal-Alla m'hemmx mart. Għax fil-glorja tal-Alla m'hemmx dnub. Romani 3 vers 10 tgħidlek li ħadd ma hemm ġust il-koll kemm huma dimbu. Romani 5 vers 12 sa 15 tgħidlek li permezz ta' diżubbidjenza ta' persuna wieħed daħal id-dnub. Id-dnub meta daħal ġab miegħu il-mewt. Mart jiġi biex joqtlok. Il-mart jiġi biex joqtlok. Anke jekk ikollok uġieħ ta' stonku jekk ma titrattajiex qabel veri jabbatek li qabar. Anke jekk ikollok uġieħ ta' ras, inti taf li hawn nies li mietu b'uġieħ ta' ras. Mela inti għala għadt il-mulej il-liberakom kollha u dak kollha tiżimgħuni. Meta xi ħadd ikollu xi uġieħ ta' ras taqsam u ma jitrattajx u tinqatalu vina x'jagħmel, x'jiġrili. Jiġifieri ċertu mart għax xi kultant ċertu Kristjani biż jisuvjettaw jgħidu u jgħadax waqda għax xi ħadd fil-fellowship jenna feqtlu rasu. Ġorra għandek l-uġieħ ta' ras. Għaw xi ħaġġi li kellu tantu uġieħ ta' ras qasam lejla qassisador qodbu uġieħ ta' ras. Jekk meta mbagħad tirċievi l-fejqan kemm tirringrazzja l-mulej, grazzi mulej Ġesu dik uġieħ ta' ras Għala Alla m'hemmx mart żgħir u mart kbir. Bħal ma hemmx dnub żgħir u dnub kbir. Kristu meta dnub kollu u Ġesu ġar il-mart kollu. Amen. Tgħid u hija din istana u hija din is-sapportija. Għalfejn tissapportija. Għalfejn. La Kristu ħada bħalma tallimna dal-weekend li għaddew. Kristu ħal mart kollu. L-ewwel Pietru 2:24. Mattew 8 kapitlu 8 vers 15 sa 16. Għandek Eżajja kapitlu 53 vers 4-5. U l-iskrittura tgħidlek fis-Salmi 103 tgħidlek u li jaħfrilna dnubietna kollha u jfejaqna mill-mardit tagħna kollha. Ta' xejtu mela ħanġorru għax da ma importax nsapporti. Għalfej tisapporti. Għandekx għalfej?
La Kristu ġarru, m'għandekx għalfejn ġarru int. Amen. Issa hemm il-kunċett ta' taqbida tal-fidi, jridu jitkellmu fuq għadik. Sewwa. Imma hawnhekk ismawni għaw fuq. Kulħadd. Here upstairs, point to your upstairs. Għad taċċettaħaw. Hawn għad taċċettaħ. Għattejtu hija naċċettaħ. Għattejtu hija ħambati għal nubieti. Dawk il-kunċetti frażijiet folots ma jeżistux fid-dottrina ta' Kristu. Fid-dottrina ta' nies tal-patt ma jeżistux. Kemm nintaqa' ma' nies, my goodness gracious, u jiddispjaċini. Xi ħut anka li anka ġieli ġew River of Love. Well-meaning. Imma ngħadu hekk irid jinqeda bil-well-meaningness tiegħek u jaksek, joppressa. Għattejt jiena ħambati għal nubieti. Trid bagħti għal nubietek? Għaw xaħti xie bagħti għal nubietu? L-infern. Dak, bagħti għal nubietek. Min jaħseb jixtieq bagħti għal nubietu, hemm post wieħed biss se tbagħti għal nubietek, huwa l-infern. Mela la Kristu ħallas għad-dnub kollu tiegħi. Għal-mart kollu tiegħi, mela jiena la rrid nofs dnub, la biċċa dnub, la rrid nofs marda, la marda żgħira, la marda medium, la żgħira żgħira. Xejn ma rrid naċċetta bħala parti mill-wir tiegħi fi Kristu. Xejn, laqqas biċċa żgħira. Xejn. Amen, taċċettax. U l-ewwel ħafna minn Kristjani hawnhekk l-ewwel ma jaċċettaw. Dej jisom jirressenjaw li l-anfusom ek ħanibqa. Il-fidi tiġi permess ta' smiħ u smiħ permess tal-kelma tal-Allah. Mela jekk int għandek bżonn il-fejqan, għaddas li l-ek nifsek isma messaġġi fuq il-fejqan, mux tisma minn filosofija fuq il-mart. U kemm imutu nisa bil-mart, u kemm din il-marda ma tantx fiqu minna. Trid fiq! Għed tisma fuq il-mart, jek titfiq, isma fuq il-saxħa u l-fejqan. Jekk inti għandek problema finanzjarja, tmur tuħu parir ma' min huwa brok. Li falla. Jekk inti għandek problema ta' switch, tmur tuħu parir għanġaħat li sewa ċerba darbiet mara differenti. U l-Kristjani jekk jagħmlu, għandhom marda, għandhom uġieħ imorru jieħdu parir u jisimgħu ruxma ta' pariri ta' mart minn għand nies li huma marda u mietu bil-mart. Hello! Anybody home? Aħna qed nitkellmu għal nies tas-saltna, hawn nies tas-saltna hawn illum. Hawn nies tas-saltna. Halleluja, dawn huma l-prinċipji tas-saltna. Amen. That was weak. Are you awake? Għadu ġab xiba kbira l-mulejja. Halleluja. Alla dejjem ismawni minn mindu l-bnidem dineb, waqa, miet, marat, alla dejjem bad mezzi biex li l-bnidem jirrikonċiljaħ lura lejn Alla u lejn il-pożizzjoni għolja favorevoli perfetta ta' xirka ta' unjoni miegħu. Kien qed naqra l-mlaħma dik. Ħanerġa' ngħidha. Mhux bħali. What attention to claim ya end. Meta ma nafx min qal bħali. Għal minnu mlaħħa. Anyway. Għandi ħabib tiegħi, ma nafx hekk ġed jarana, ma sambat nibatlu Facebook ngħidlu lejla żammejtek. Jismu Gary Cole. Tafx kien jgħid kuljum I'm a fat burning machine. Illum il-ġurnata għandu 60 sena u għandu ġismu ta' ġuvni. Issa tgħid li kollu ġuġġat, da kollu ġej mill-moħħ. Għajna mill-moħħ ġej mill-moħħ. Moħħok min tajulek? Karawettu? Jekk qed tiġi mill-moħħ. Il-moħħ mhux Alla tajulek biex ħadmu. Uża dak li jaħdem. Make your mind work. For you.
Għax hawn min joqgħod jgħid da kollu affarijiet, da kollu mill-moħħ ġej. Jalla jiġi kollu minn moħħkom u tfiqu kollha ħankajn il-lejla. Praise God. Jekk Alla tani moħħ, nużah, mhux narmih. Jew nibnih bil-ġank. Imma le mhux ġej mill-moħħ, imma jrid ikollok moħħ biex tifhem. Għal dawk li jipprovaw jwaqqgħu daw l-affarijiet għad-disa ta' ġiet għalik. Għażofjet, morru miegħi malajr qabel ma mmorru Deuteronomju. Fiktib ta' tieni Ġwanni fuq l-aħħar tal-Bibja. Halleluja. It-tieni ittra ta' Ġwanni. Anzi, fit-tielet ittra, għax hemm it-tieni ittra simili, ċaġa simili ma ħamorru fit-tielet ittra ta' Ġwanni eżattament qabel Apokalissi. Tebdek, ismaħħa. Ġwanni qed jikteb lil pastor li kellu knisja taħtu, presbiteru. Il-presbiteru lil Gajju l-Aziz li jiena nħobb fis-sewwa. Aziz, nitlob lil Alla li kollox imurlek tajjeb. Kemm minnkom kollox sejjer tajjeb? L-isfel jew il-fuq? Mela, li kollox imurlek tajjeb. Mela da Ġwanni l-Apostlu li kien dak li kien Kristu jħobb. Amen? ħanaqraħilkom bl-Inglis għaddin u kolla xitanti jasabiħa u fija xtomot, għafja lezzjoni sħiħa, by itself. Li kollox iburlek tajjeb u li tkun f'saħtek. Alla jixieq li kollox iburlek tajjeb. Alla jixieq li tkun f'saħtek int. Dal-Apostlu li Kristu kien iħobb. Issa, li l-istess bħal ma insejjer tajjeb fruħek. ħanaqraħilkom bl-Inglis. Beloved, I pray that in all respects that you may prosper. That you what? Sana ftit, da Ġwanni qed jitlob lill-Alla biex hu jmur f'kollox tajjeb, prosper. Jista' jitlob lill-Alla da Ġwanni biex f'kollox tmur tajjeb, and that you may prosper in everything, including your pocket. Because that's everything. But that's not the lesson today. But it's everything. That you may prosper. Everything. So what? And be in good health. X'qed jitlob da Ġwanni? Li f'kollox ikun fis-sew. Kollox imur tajjeb. U jkun tajjeb anka f'saħħtu. Just as your soul prospers. Bħalma sew ruħek i tajba. Issa dik il-kelma ruħek ħajkolli nagħmel Bible study malajr issa kulħadd moħħu malajr. Skont l-Iskrittura jiena u inti 3 in 1. Aħna spiritu kulħadd jgħid warajja, jiena spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Meta jiena ngħid jien inħobb għal min li ma jiena. Jiena ġismi, jiena ruħi ħsibijieti u l-emozjoni tiegħi jew jiena l-ispirtu. Meta jiena ngħid jien qed nirreferi għal jien l-ispirtu. Jekk qed nitkellem fuq il-pizza qed nitkellem jiena żaqqi. Il-ġisem. Sewwa, meta ngħid jiena nħoss qed nitkellem il-ħsibijiet u l-emozjoni tiegħi. Issa, Pawlu hawnhekk qed jgħid li jiena nitlob, mhux Pawlu, Ġwanni qed jgħid li int tipprospera, l-kelma bil-Malti ma hija naqra ma f'ġeddi għax m'hemmx prospera. Tistana, tmur tajjeb fil-ġid, tajjeb, thank you brother. Imma simgħuni. Imma interessanti kif ikun fil-ġid, f'saħħtek, finanzjarjament u f'kollox fil-ħajja tiegħek. Skont jekk intix b'saħħtek hawn fuq. Jekk b'saħħtu dan, ħajkun b'saħħtu il-but, b'saħħtek iż-żwieġ tiegħek, kollox ħajkun b'saħħtek. Ħanejda bl-Ingliż għax kelma b'saħħtek ma toġobniex 100%. You will prosper physically
You will prosper naturally. You will prosper in your marriage. You will prosper in your business. You will prosper in your health if this prospers. If the way you think is right. Jekk kien kif taħseb huwa skont kif Alla jaħseb. U ħafna mill-Kristjani tinsix li aħna qed nagħmlu tagħlim mhux evanġelizzazzjoni, tagħlim trawwim lill-Knisja. Dan mhux messaġġ għad-dinja, id-dinja tibrid tkellhom Kristu u ħalli l-qawwa ta' Spiritu Santu fihom. Ħajjiġu fil-Knisja, jkunu parti mill-Knisja. Issa l-Knisja fiequ u issa waqt li huma Kristjani fil-Knisja qed jindunaw li qed jmordu xorta. Ġara, sa naftit, emmek fejqek il-ħnina tal-Alla. Hawnhekk irid fejqek il-patt li għandek mal-Alla. U l-patt jirrikjedi minnek fidi, tikkoopera, tittaqbel mal-Alla issa. Qed tifhmu aħwa? Konċett totalment differenti. L-istess Alla imma żewġ prinċipji differenti. Amen. U dat ngħidu qed nirrepeti naqali li nifsi għax ċertu affarijiet ġettomkom. Imma lek meta aħna naraw nies fit-toroq ifiqu jew meta mmorru crusade jew xi evanġelizzazzjoni, il-biċċa kbira fl-esperjenza tiegħi u ħafna l-istess dawk li mmorru fit-toroq jevanġelizzaw, ifiqu nies immedjat dak il-ħin. I'm telling you the truth. Dak il-ħin ifiqu. Però mbagħad jiġu fil-Knisja jgħidu dak kif fiq illum ġie l-ewwel darba u jien inni hawnhekk 5 snin naqdil il-mulejn faħħal l-Alla naqra l-Bibja u għadni ma fiqx. Ups. Għalix? Għax il-moment. Inti, ħanetkellem jiena missiru għandi żewġ uliedi. Jiena minn mitfall ta' barra ma pretendi xejn, minnu li pretendi obbedjenza, jikkooperaw miegħi, jisimgħu li dak li ngħidilhom. Alla ma jippretendi xejn mid-dinja, dawk laqqas jafuh laqqas u ma jaf lilhom. Jaf li jeżistu ma jafhomx. Ma lilek li intibnu, Alla lilek jafek, u minnek issa jirrikjedi ability, able to respond. Ara minn dinja ma jitlobx responsabilta Alla. Imma minn poplu tiegħu, you must be able to respond, responsible. Dak huwa d-disċiplu. U tikber skont kemm int kapaċi tkun responsive, able to respond to his word, to his covenant. Għal-kelma tiegħu għal-patt tiegħu. Amen. Dir niftaħ iktar fuqha. Mela aw. Many sink because they stink up here. Ma ddorx l-istess bil-Malti, imma ħafna jerqu għax qed jaħsbu ħażin. Jaħsbu b'mod ħażin. Morru issa fi ktieb ta' Deuteronomju lura minn fejn konna ħanibdew. 28. Deuteronomy 28. Di mbagħad niftaħ iktar fuqha għax kemm hija importanti li inti kollok l-istess ħsieb ta' Kristu. Li inti taħseb kif jaħseb Alla. Li inti titgħallem tara l-affarijiet kif jarhom Alla. Mela Alla dejjem jipprova jiġbidna lura f'xirka faqda fi ħbiberija perfetta miegħu. Imma aħna dejjem noqsu. Għalhekk Alla bagħat lill-libnu biex u ħanaraw. Deuteronomju 28. Jekk int dan issa Alla qed jitkellem qabel ma nwerwirkom. Morru f'Deuteronomju 28 l-aħħar skrittura. Dan hu d-diskors 69 dwar il-patt li l-mulej ordna lil Mosè. Smajtuha rajtuha? Mela x'inhu da l-kliem? Dan huwa l-kliem ta' patt. Alla mel-patt. Alla meta Alla ħareġ meta Adamu Eva dimbu x'għamel l-ewwel? X'għamel l-ewwel? Come on people. Għamel patt. Qatel annimal bestja u bil-ġlud tiegħu libbishom u d-dem tagħhom ta' dak il-bestja, ta' dak l-annimal, ġie mxerred biex huma jistgħu ma jmutux mill-preżenza tiegħu. Għalkemm ġewhom il-barra mill-ġenna. Aħna fil-Bibja naraw
Alla ħafna drabi għamel patti. Għamel bejwetu ħaqqa fekk 6-7-8 main pacts, main covenants. Għalek jgħidu the book of covenants. F'Efesin kapitlu 2, vers 11-13 tgħidlek li aħna il-ġentili kienu ignoranti mill-pattijiet ta' Izrael, ignorant of the covenants and the promises of Israel. Ma kon missa sirna poplu tal-patt. Issa, isimawni, qabel ma nħarġu lej Kristu, għajna raw xtejt qabel ma Ġesu Kristu ġi. Deuteronomy 28 verse 1. Jekk inta sew tisma' leħen il-mulej, Alla tiegħek ejja npoġġu li naqra nfusna fih dan. Għal temporanjament ejja npoġġu li nfusna fih dan. Jekk inti poplu Alla, poplu ta' River of Love, poplu Kristjan, Malta, Għawdex, jekk inti tisma' leħen tal-mulej, Alla tiegħek biex tħares u tagħmel l-ordnijiet kollha tiegħu, għaw xi ħadd jżomm l-ordnijiet kollha tiegħu. Dażek diġà reqna. Li jien illum qiegħed nordnalek dawna kollu klim tal-patt. Alla għamel patt u għallhom dawn huma il-wedit tal-patt. Jien għamilt patt jien marti u il-patt ta' żwieġ jirrikjedi ċertu wedit u responsabilitajiet. Sewwa, meta tibda tkisser dawk il-wedit u responsabilitajiet, il-patt tiegħek jibda jiġġarraf u jitkisser iż-żwieġ. U dak mhux għax għandek żwieġ tajjeb, dak għax inti ma ħaristx il-patt. Amen? Għajan komplu. U jien illum qiegħed nornalek jerfek il-mulej. Alla tiegħek floli il-fuq mill-ġnus kollha tal-art. U jiġu fuqek dawn il-barkit kollha kemm hawn minnkom tidu daw il-barkit kollha holiday kemm hawn minnkom tidu. Kollha jridhom jagħtihomlok il-mulej. Kollha jrid jagħtihomlok. Biex smajt, għax int tkun smajt, ġvitajt widen, mux għasmajt, smajt, un bat kompleta mill-lidrin. Smajt jekk u tajt widen għall-leħan tal-mulej għalla tijak. Imbirek kun fil-belt, imbirek kun f'Bormla, imbirek kun fil-Sġiwi, tkun imbirek fil-Ħazabuċ, tkun imbirek fil-Ħaltarġin, tkun imbirek fil-Fgura, halleluja raħal ġditu laħal l-antik. Tkun imbirek minn fejn inti tkun imbirek fil-belt u fil-raħal. Imbirek ikun il-frott ta' ġufek, il-frott ta' artek, il-frott tal-bejem tijak, il-friħ tal-baqar tijak u il-friħ tal-imriħel tijak. Għad niftakar passa wieħed brother minn Sqallija. Mela ftit snin ilu kien hemm drought kbira mid-dera ġo Sqallija, nixfa. U l-bdiewa bdew jiżraw u ma jaħsdu xejn. U dak, raġel talab, raġel Kristjan, da talab fuq l-art tiegħu u l-artijiet kollha madwaru nixfin u tiegħu tagħmel frott f'nofs nixfa. Da mhux f'Ġenesi qed nitkellmu, fi Sqallija letteralment ftit snin ilu. U nafu personali dar-raġel. Aħwa Alla ma jgdibx ta'. Jekk il-businesses kollha ta' madwarek jalqu, jekk inti tbirek l-Alla l-business tiegħek jistana. Jekk inti tonora, l-Alla sidek. Amen. Imbirek kun fidħulek, imbirek kun fi ħruġek. Ħarbat il-mulej li dewwa li umu għalik. Min triq waħda joħorġu għalejk u minn 7 toroq jaħarbu minn qoddimek. Il-mulej jagħtik il-barka fl-imħażen tiegħek u f'kull ma tmitt idejk għalih u jbirkek fl-art il-mulej Alla tiegħek se jagħtik. U l-mulej jagħmel minnek poplu konsagrat għalih. Skont ma ħaliflek jekk inti tħares l-ordnijiet tal-mulej Alla tiegħek u timxi fi triqatu u waraw il-ġnus kollha tal-art li inti ġġib isem il-mulej. Skużawni. U jaraw il-ġnus kollha tal-art li inti ġġib isem il-mulej.
u jibżaw minnek. Ifawrek il-mulej bil-ġid. Smajta? Bil-frott ta' ġufek, bil-frott tal-bejem tijak, u bil-frott tal-art tijak u l-mulej xalef li missirietek li jatik. Mela, xen dik? Jiftaħ il-mulej is-sema l-imħazen ta' ġidu u jatik f'waqtu ix-xita għall-artek u jbirkek f'kull ma tmitt idek għalih. Int tislef lil ħafna ġnus u int ma tissellef minn għand ħadd. Iqedek il-mulej fir-ras u mhux fid-demb. U tkun dejjem minn fuq u qatt minn taħt. Però tibda minn taħt, Jekk tisma' mill-orniet tal-mulej, Alla tiegħek, li jien illum qiegħed nornalek. Tħarishom u tagħmilhom bla ma tilwi lejn il-lemin jew lejn ix-xeluk minn dan kollu li qiegħed nornalek illum biex tmur, biex ma tmur, biex tmur illum biex tmur wara Alla oħra u taqdihom. Wissihom. Jekk int ma tismax leħen il-mulej, Alla tiegħek ħatibdew taraw issa. Għaliex in-nazzjonijiet u l-popli naraw madwarna anke salhom il-ġurnata minn xi xedibatu, U ma tħares u ma tagħmilx l-ordnijiet u l-liġijiet tiegħek li jien illum qiegħed inrodlok, nornalek. Dawn is-saħħtiet kollha jiġu fuqek u jilħquk. Insa li inti fi Kristu llum għalissa temporanjament insa li inti fi Kristu. Misħud tkun fil-belt u misħud tkun fil-raba. Misħud misħud l-qoffa tal-ħobza tiegħek u l-imaġna tiegħek. Misħud il-frott ta' ġuvek u l-frott tal-raba tiegħek, il-friħ tal-baqar tiegħek u l-friħ u l-mriħel tiegħek. Misħud tkun fitħulek u misħud fi ħruġek. Jibat il-mulej is-saħta, it-taħwit u t-teddit f'kull ma tmitt idejk għalih sakemm tinqeret u tintem fi ftit żmien minħabba l-ħażen ta' għamiltek. Meta int tlaqtni, ġifieri kissiet il-patt ma qbajtx tonora l-patt. Il-mulej qabdek il-pesta sakemm jifnik minn fuq l-art li int sejjer fija biex tiritta. Aħna n-nawwir taħwa. Jolqtok il-mulej bil-mart irqiq, bid-deni, bil-rax tal-ġilda, bil-ħruq ta' Sant'Antnin. Bil-nixfa, bil-reħ, bil-fluenza u bil-rifnu. U bil-ziffa. Jaħraq. U s-sadit tas-siġar. Mamma mia. U jibqaw jiġru warajk sakemm jifnuk is-sema fuq rasek ikun bronz u ħadid tal-art u lidek. Aħwa, ħafna mill-pajjiżi li naraw wara, da kollu jibatuh. U fl-esperjenza tiegħi il-biċċa kbira minnhom kollha irrifjutaw il-Vanġelu. Ix-xita ta' artek jagħmilha l-mulej ramel, insomma, ħankomplu. Vers 27, joqtok il-mulej minn tfafet tal-Eġittu, bil-murliti, bil-ħag, bix-xwik f'ġismek, ma tkunx tista' tfiq minnhom. Jolqtok il-mulej b'ġenn. Blama, bit-taħu, kemm sabiħu daw il-wedid. B'taħwid il-moħħ li tmur u timxi niexef, x'inhi dik? Inteftef nofsinhar. Bħal ma jteftef id-dlam wieħed għama. Ma jkollokx ris fix-xogħol tiegħek imma ara prattikament ħalli ma ngħajjikomx.
l-oppost tal-barkiet isiru saħtiet. Issa, moħkom hawn li ħanejdilkom. Ħammorru vers 59, jekk qed nara sewwa. 59. Jekk inti ma tqis li tħares dan il-kliem ta' dan il-liġi, ta' dan il-patt miktuba f'dan il-ktieb, li tibża minn dan l-isem msebbaħ u tal-biża, il-mulej Alla tiegħek u tal-għaġeb ikun iswat għalik u għal nislek. Il-mulej jagħtik swat kbir ma jaqta xejn, mar twil u kifer u jġi fuqek il-mardit kollha tal-Eġittu. Kulħadd jgħid il-mar tal-Eġittu. Mela l-poplu tal-Alla kien ħareġ mill-Eġittu. Dan il-mart mhux suppost għadu baqa' jmissu għax ħareġ mill-Eġittu. Eġittu ma kienx poplu tal-Alla. Bħalma jiena u inti ma konniex poplu tal-Alla qabel. Però infakkarkom u tinsewa qatt. L-Eġittu jibqa' jiġri warajk. Anka jekk jista' jkun fl-art li mwieda. L-art li Alla wedek hija tiegħek immin trid taħtafa. Il-wedit li Alla wedek barkiet, finanzi, fejqan, prosperità, saħħa, paċi, daw kollha tiegħek immin trid taħtafhom. Bil-fidi. Ħankompli. U iġi fuqek il-mardiet kollha tal-Eġittu li int kont titkexkex minnhom u jaqbdu miegħek. U l-martu swat kollu li mhumiex miktuba fil-ktieb ta' din il-liġi iġibhom il-mulej fuqek sakemm tinqered. Issa, ħanqamilkom daqsxejn ta' parantesi. Għax din hija l-Bibja. F'kunċett ludi, aħna hawnhekk il-verbi meta taqrom ċertu drabi jgħid li Alla qed jibgħatu dan. Però f'kunċett ludi mhux li Alla per se jaqbad u jibgħat il-mart, imma f'kunċett ludi hija li Alla jippermetti li l-mart jiġi fuqek. F'kunċett ludi, qed tifhmu differenza? Issa, dak kunċett ludi. Ir-raġuni hija di. Innotajtu qatri fit-testament il-qadim kważi ftit li xejn jissemma d-demonju. Ġieli notajtu. Fit-testament il-qadim naraw il xi ħadd ikeċċi xi ħaten. Ħadd fit-testament il-qadim ma kienx ikeċċi xi ħaten. Kien hemm xi ħaġa li kienu jissejħu leviti li kellhom xi ċertu qawwa imma m'għandhom xaqsmu xejn mal-awtorità li llum għandna f'dan il-paġġ ġdid permezz tad-dem ta' Kristu. Ix-xitan sirna nafuh minn mindu ġie Ġesu. Għaliex taħsbu Alla ma kellimhomx fuq ix-xitan fit-Testament il-Qadim? Ta' jissemma għandek Eżekiel, għandek Iżajja, għandek fuq il-wet mill-Zakkarija, hemm fejn jissemma ftit. Imma ma taram kien fejn Alla itjom xi qawwa fuq ix-xitan biex jistgħu jkeċċu x-xjaten? Tidnejlek għaliex? Wis probabbli peress li fit-Testament il-Qadim anka għall-poplu tal-Alla raf l-Eġittu qawwa paranormali jew sopranaturali. U kienu jattribuxxuhom lill-Alla tfalot tagħhom. X'kienu jagħmlu lill-Alla tfalot? Kienu jadurawhom. Li kieku qallhom Alla isma' hemm dad-demonju Alla ieħor żgħira. Mandu qawwa kbira. Taf x'kienu jagħmlu? Ejja naduraw ħaħwata, imma jmux jiġi kontra tagħna. Allura issa għalhekk inti għedtilkom għalissa insew li intom fi Kristu. Alla l-unika mod ta' protezzjoni għal poplu tal-Alla li kellu huwa imxi fil-patt.
Għax jekk timxi fil-patt tkun protett. U fit-testament il-qadim, jekk tikser il-patt, int tkun ħaqqek il-mewt. U l-mewt kien jirriżulta mart u saħħit. Imma sa naftit, kemm minnkom illum mintomx taħt il-liġi, immintom taħt il-grazzja fi Kristu Ġesu. U dik l-amen għamela twila. Amen. Dawn huma number 1 qed naraw ir-riżultat ta' meta l-bniedem jikser il-patt. Għaw xaħat kisru l-patt. Iġifieri inti u jiena ħaqna da kollu. Imma stenna ftit. Hemm Ġesu Kristu dak kif jidħol. Morru fi ktib ta' Galatin 3. Qabel ma tmorru f'Galatin 3, ħanorikom skrittura li ovvjament suppost ta' fuqha blament. Imma ħanfakkarkom malajr. Ġwanni 10, please memorizzaw din. Vers 10, Ġesu jgħid il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret, imma jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Tiftakrux kien għamel meta l-Eġittu Alla għall il-poplu tiegħu biex joħorġu mill-Eġittu u għallhom ġej l-anġlu tal-mewt biex jeqret. Imma jekk tpoġġu d-dem tal-ħaruf fuq il-blata tal-bib, fuq il-koxox tal-bib, minħabba li għax jara d-dem ma jolqtokx, ma jmissekx għax jara d-dem tal-ħaruf. Morru fl-Atti tal-Apostli kapitlu, għaliex xed naraw? Fil-ktib ta' meta Alla ħaret il-poplu tiegħu mill-Eġittu, tmorru taqraw qisu Eżodu kapitlu 12 il-qudiem. Tara li mhux Alla li għaridhom, imma Alla serva biex jattihom u l-għadu l-anġu tal-mewt jgħaddi minn fuqu għax hu kien dak li jattihom. Minħabba d-dejn. Tabdux ħaġa? Meta għallhom jiena nattikom, jien stess nkun dak li nattikom. Imma natti biss il dawk li huma miksija u mottija bid-dem tal-ħaruf. Għax jekk dak l-anġu tal-mewt meta jiġi ma jarax id-dem, ħajolqtok, ħajmardek. Jiena nemmen illum. Number 1, please imxi mal-mulej għal-ġitti għak dejjem. Pero nemmen li hemm ċertu kristjani li tant bedu mill-mulej, għandi dubju ħafna jekk baqgħux kristjani, imma forsi fuq il-Facebook xi kultant tara xi praise the Lord, ma jfisser xejn għal Alla ta'. Imma ħanamilkom sew għax press li Alla jara l-qalb għalkemm il-Facebook jaraħ kulħadd. Li jekk ma toqgħodx ittent, tant idbijat li inti l-Alla torbot lu jdejh u ma jistax jipproteġik. U jekk jiġi xi ħaġa fuq kontra tiegħek, u nut li tgħid għaliex Alla. Għax inti fit-testament tal-qadim il-kunċett kien mhux Alla per se jaqbad marda ħanibatilek. Il-kunċett kien jekk inti ma tobdinix, jiena nneħħi jdejja minn fuqek u l-mart jiġi. Dak huwa l-kunċett f'mentalità ludija. Kien hemm il-ġudizzju, imma sew il-ġudizzju u dak kollu li jeqret Kristu ħadu għalik u għalija. Atti tal-Apostli kapitlu 10 biex infakkarkom fejn l-Iskrittura tgħid ċar sew f'Dewteronomju għallhom jekk iżommu dan il-patt intom taraw ġid. Jekk tisruh. Il-wans li ksirt il-patt, il-kontra ħajġu saħħtiet. Issa l-kelma saħħta taf xi tfisser in.
Tfisser żewġ affarijiet li saħta. Saħta tfisser inti ġejt maqtuħ minn Alla ta'. Għal dawk li jipritkaw Vanġelu differenti mill-li jipritka Pawlu, tista' tkun knisja, tista' tkun katedral, int maqtuħ minn Alla. Hekk tgħid l-Iskrittura. Galatin kapitlu 1 versi 9, dawk li mhux qed jippritkaw il-Vanġelu sħiħ ta' Kristu u jollu dejjem mill-Alla biss. U mhux il-ħmerijiet tar-reliġjon pagana idolatra ta' Ruma jew reliġjoni oħra xew ta' Greċja, aw tal-Ġermanja, aw tal-Amerika. Sawa? Imma mhux vera tippritka l-Vanġelu sħiħ ta' Kristu li huwa l-Vanġelu tas-Saltna. Għod attent, għax jista' jkollok l-biss kollu li trid reliġjuż għax kun maqtuħ. U Kristu jgħid, u Pawlu jgħid li min jippritka b'Vanġelu differenti huwa misħut maqtuħ, anathema. Maqtuħ minn Alla. U kol tfisser, saħta, tfisser li jissa għandek minn flok il-prezenza tal-Alla, għandek il-prezenza diabolika. Dik tfisser saħta. Meta postu għam misħuta f'xi fisser, id-demonju jgħadem, jammarem. U d-demonju jtik mill-li għandu. Atti 10 vers 38. Praise and worship him. Would you come, please? Hallelujah. Acts 10. Acts 10. 38. Intom tafu, aħna nafu kif Alla konsagra lil Ġesu Kristu ta' Nazaret. U konsagraħ dilku bil-Ispiritu Santu u bil-qawwa, dik il-qawwa sopranaturali mirakoluża. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq. Jagħmel il-ġid u jfejjaq, jagħmel il-ġid u jfejjaq. Lil daw kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. Mela senna ftit fit-Testament il-ġdid toħroġ ċara li l-mart huwa ġej mid-demonju. Kif it-Testament il-qadim Isa il-mart kważi ġej minn Alla. F'ċertu passaġġi. Għax ma kien hemmx il-kunċett tax-xitan. Il-kunċett tax-xitan Alla ma rrevelaħħulhomx il-poplu tiegħu f'mod ġenerali. U ma kien hemmx il-kunċett li jiena nista' nimxi b'awtorità fuq id-demonju għax ma kanx jaħdem id-dem tal-ħaruf. Talla. Allura meta ġie Ġesu ġiet waslet is-saltna. Ħajnikom xi ħaġa powerful. Powerful, moħħkom hemm. Meta xi ħadd għandu xitan ġa fih, jew xjat ġeneralment qatt ma jkun waħdu. There is not one alone devil. They always go in companies. Issa l-mart indirett u b'mod indirett jiġi mid-demonju. Imma ma temx ħadd huwa mxajtan. Meta dak ix-xitan huwa preżenti hemm, tfisser li s-saltna ta' dlamiet hija preżenti. Issa meta tiġi mixxandra s-saltna tal-Alla, is-saltna ta' dlamiet li qiegħda fih titkollha tinqala. U qala is-saltna ta' dlamiet. Issa l-mart aħwa jiena nemmen b'qalbi kollha li hija ġejja mis-saltna ta' dlamijiet. Issa, inti jista' jkollok mart fil-ġisem imma inti se tkun ta' Kristu. Meta jlek jista' mhux qed jgħaddik il-permess taċċettawiex. Taċċettawiex bħala xi ħaġa normali għal nies tas-saltna. Imma jekk bniedem huwa oppressat, jista' jkollu nuqqas tarfin u revelazzjoni f'dik l-erja. Minn xiex bdejna? Tielet Ġwanni u wieħed u vers 2. Li skont kemm għandek għarfinaw, hekk ukoll ħajprospera ġismek u s-saħħa tiegħek. Għalhekk aħwa għamlulkom infuskom pjaċir, meta jkollok problema, mur fittex u tgħallem kif issolviha dik mela tmur titgħallem minn xi ħadd li għadu ma għaddas fiha jew kisritu. U jintaqa' ma' Kristjani li ħin kollu jistudjaw fuq mart, jew kif marat, jew kif miet. Qalbi jekk inti titfiq. Għaddas li lek innifsek fil-kelma tal-Alla. Isma' messaġġi fuq il-fidi, fuq il-patt u fuq il-fejqan. Hekk ħadd issaħħaħ il-fidi tiegħek.
Mela tmur tisma' xi kellim jgħidlek il-fejqan mhux għallum. Ħanilkom storja vera tal-biki. Darba kont immur knisja jiena l-Amerika, fej jiena skoprejt il-Kristu. U kienet knisja kienu jgħidu non-denominational. Imma dawk it-tip ta' knisja li huma non-denominational denomination. Ikollhom xorta tip ta' teoloġija, xorta ikollhom teoloġija. It-teoloġija ta' daw kienet bħal tal-Battisti b'kull rispett lejhom. Mhux il-Battisti kollha neċessarjament huma hekk, imma fit-teoloġija hekk li jemmnu li Alla m'għandux ifejjaqlu. Waħda minnhom mardet. Marda serja. B'marda li waħda oħt fiqet f'dan il-fellowship. Tifla tiegħek sisti. Marda serja. Dil-knisja. ħadd minnhom isma' beda jitlob ħalija bħal-fejqan. U marret knisja Kristjana fejn jgħalmu l-fejqan. U mietet marida. Nemmen li għax kellha qalba għal-mulej, kienet mara ħelwa fil-mulej, Filippina kienet. She was very sweet, she loved Jesus. But she had the wrong stinking thinking. Her mind was not renewed according to the covenant of God. U meta mietet, tara kif Alla ma jfejjax. Mela sena fi, l-ewwel għamel omrok imtela bil-valenu li Alla jridek marida u Alla ma jfejjax u mhux veru l-fejqan illum. Anzi, mhux hekk, anzi ħanex tagħmel iktar. U tattakkal dawk li jippritkaw fuq il-fejqan u mbagħad fieta. Mietet marida. Ta' xi 30 sena. Taħseb Alla għatilha dik. Laqqas jekk jibqgħu il-predikaturi kollha tad-dinja ma qatt nemmen li Alla joqtol nies hekk. Aqqas jekk jiġu l-Papa, l-Isqof, l-Apostlu, l-Profeta u l-Evanġelistu u l-Pastor kollha daqqa. Għaliex? Għax il-Kristu qatt ma naraħ jagħmel hekk. Għax jiena il-revelazzjoni sħiħa kompleta tiegħi mhix Deuteronomju, ir-revelazzjoni sħiħa tiegħi hija Kristu. U Kristu mar jagħmel il-ġid u jfejja. Amen. Għax jiena naf ħafna pastors li mietu sawat. U naf ħafna pastors li fiequ. Għalfejn tħares li dawk li baqgħu morda. Qed tifhem kemm għandna moħħhom ħafna nies anke Kristjani tal-karawett. Għax min ma fejqx, ma sinjal li Alla ma jfejqx. Għaliex ma tgħidx li inti m'intix tieħu responsabilità ta' li titgħallem u tikber fir-revelazzjoni u tistabbilixxi li fuq il-kelma tal-Alla irrelevanti jekk mhux kulħadd marid jew kulħadd ma tagħmilx differenza għalik għax inti Kristu suppost huwa personali għalik. Mela. Amen? Xi tajt mela? 38. Aħna nafu li Alla li konsagra Ġesu Kristu ta' Nazaret bl-Ispiritu Santu bil-qawwa u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq daw kollha li kienu maħkuma mix-xitana x'Alla kien miegħu. Mela fit-Testament il-Qadim ma tidillix meta nagħmel daw il-konklużjonijiet u l-konklużjoni li dejjem issir fid-dawl mhux fid-dell. Kulħadd jgħidha, il-konklużjoni issir fid-dawl mhux fid-dell. Il-patt l-antik huwa d-dell, il-patt ġdid huwa d-dawl. Mela l-konklużjoni tiegħi hija li Alla mhux hu kienet marradhom sewwa kif jaħsbu anke fil-ludi fil-mantellità l-udija. Li Alla kienet ineħħidu għax kisru l-patt. Alla ma rajt idu daqdu x-xidan mela gawdu. La il-ġid ma triduħx mela ħudu l-mart. Imma llum għandna Ġesu Kristu li jiena wint, grazzi ħallelujja mulej. U Galatin kapitolu 3 isma'w xi tajtu ħanitlob waraw. Galatin 3. ħana tolbu. Les li tfiq! Les li tfiq! Les li tfiq! ħada ċetta mart bħala normali fil-ħajja tiegħek. Amen. Darba kien hemm waħda, ġieli nettilkom dil-istorja. Għal li pastor ġiet fuqi kienet l-aħħar service waħd l-aħħar mhux Malta kienet l-Amerika.
ġiet wara li kont maħlub kif jgħidu bil-Malti. Għajt li jitlob għalija, please, għajt li xandi Darja ġani. U għajt li, u l-Ispirtu tal-Mojja dak għalli, ejdila li għanda il-saqqu għet weġġa la dara. La hija marda u laqqas hija demonju. U ġo qalbi ġo ħanejdila fuq is-saqqu di taħseb li forsi qed nipprova nabbija. Sister, how's your bed? Pastor, intu raġbin. Għattifmu? Letteralment. Għattilisma, sister, għattila l-Spiritu tal-Mojja tħossni biex jgħidlek li inti għandek saqqu mux komdu b'dal loġiħ ġej minnu. U jena tlabt għalija, dak il-ħin loġiħ marila, man budget għalt li u tal-u u bidlet il-saqqu ma baqax ġaħħa dara. Għalix għad nejdilkom da kollu. Għax ħajkun hemm ċertu affarijiet li la jkun demonju, laqqas ħajkun virus, u laqqas ħajkun neċessarjament ċidnu paċ inti qed f'rebellioni, jista' jkun f'nuqqas tarfin, neċessarjament anke f'xi ta' ekel tiekol. Nuqqas tarfin. Amen. Ġifieri hemm ħafna xi dalmu fuq il-fejqan. Imma fej taf, applika, u fej ma tafx kompli tgħallem. Amen. Halleluja. Galatin 3. Grazzi Ġesu. Qed tieħdu pjaċir aħwa. Isimgħu ħanibda naqra minn vers 10. Imma daw kollha li jgħixu bil-opri tal-liġi huma taħt saħta. Smajta dik kemm ċara. Daw kollha li jgħixu taħt l-opri tal-liġi huma taħt saħta. Tidnej li lek mod ieħor, daw kollha li jgħixu skont il-liġi huma misħuta, maqtuha minn Alla. Ħajdilkom testimonjanza tal-bliħ. Tidu tisimgħu testimonja tal-bliħ, ħadd ma jċaqla imma. Ara ġej testimonja tal-bliħ. Ħafna minnkom intom għandkom ma tkomx revelazzjoni biżejjed li inti Alla lilek poġġikaw mhux ġejt għaw. Issa, jekk int ma tobdix faċli jerġa' qaċtek. U tgħidlu imma dak fit-Testament il-Qadim, mura Ġwanni kapitlu 15. Mura Ratti kapitlu 5. Mela put yourself and be in the right godly order. Imma dak huwa preaching ieħor, ma nafx xi darba nrid nagħmlu. Imma ħanisma'. Mela meta Alla poġġik river of love, x'jaħseb ħadd ieħor ma jimpurtani xejn, ħadd ma jieħu għalih. Jekk Alla poġġik ġo River of Love, jew knisja bħal River of Love, mhux kwalinkwa knisja, mhux kull knisja, għax hawn knejjes li mhumiex minn Alla. Jekk knisja bdiet b'rebellioni billi qasmet knisja oħra dik mhix minn Alla, sorry, anke kilhom 10 snin waqa' ma tagħmilx differenza, xorta mhix minn Alla. Ma nagħmilx minn Alla. Knejjes li jgħalmu lil fejqan mhux allum, u li Alla x-xitan mhux veri joħroġ minn nies. Dak mhux knisja minn Alla, dak mhux Vanġelu tas-Saltati baridga. Knejjes li huma minn Alla u nemmen li River of Love hija knisja tal-Alla, 100% bla dubju nemmen għadik. Issa isimgħuni. Mela isimgħuni. Mela waħda oħt Aziza, u mbagħad ngħidilha personalment tgħidha din it-testimonjanza. Kienet miexja fix-xogħol tagħha u l-mulej Alla jaqaf u mur jkellem dik il-mara. Id-dettalji mbagħad tgħidhom inti żiżdi mingħajr l-isem. U għadlu le, mulej għaklu xina għadef xogħol ma nistax nieqaf. U reġa' għamilla l-mulej Alla mur iqaf u mur kellem dik il-mara. U di obdietu il-mulej u għalet lil din il-mara, Sinjura, jimportan kelmek fuq Ġesu. U di għaldu lej, viva. U mid-dera kella xi żewġ basktiet jew xi fuq żewġ naħat. U forsi ma xek tħassartix jew le, jew il-mulej jridek tgħinha. U di għaltila ġejt inkellmek fuq Ġesu, għaltila all right. U il-mulej Alla ejdila mullura minn fej ġejt, mullura minn fej tlaqt. Di ma tafiex, jedda ma jafux li xuxin. U għaltila minn fej. Għaltila għaltila kont mur xi komunità kristjana, għaltila jiva kont mur River of Love. Alla l-mulej jgħidlek mullura. Għaltila. Il-mulej għaltila l-loħtna. U aħna, bħala post-woman, waslet il-messaġġ. Għaldela da, zgur mux għanġax immurem.
Għaltila jien illum il-ġurnata nżomm is-sabat. Nżomm ma nikox ċertu wkoll. Dak hemmhekk ma jgħalmux dawn l-affarijiet. Aħna illum aħna rridu nżommu l-liġi. U l-mulej Alla jgħidilha. Mara, int marbuta minn xitan, u rat xitan fuqha. 1. Min jgħix taħt il-liġi qed jgħix misħut. Tista' taraw il-frott biex tkunu tafu kemm huwa misħut. It-tieni, jekk Alla poġġik f'knisja li hija forni u qaddisa u li benahu, għamel li trid dak li ħanejdlek, ara ma tmux titħarrek. Għamel int. Għamel int. Jiena qudiem eluf pritkajt. U qudiem 10 minn nies pritkajt. U dejjem l-istess messaġġ wassal. Għax l-Iskrittura titkellem kif Alla poġġa fil-Knisja kif iritu il-membri tal-Knisja ġisem. Però tatten, għax bħalma l-anġli telqu minn postom, bħalma Ġuda telaq minn postu, bħalma Sawlu telaq minn postu, għatam Kristjani telqu minn postom. Parantesi żgħira din, għagid żgħira għal xi darba messaġġ li tkun ħafna iktar mlaħħam minn hekk fuq hekk. Għax aħna qed ngħixu fi żmien fejn Kristu mhux ġej għal aħba, ġej għal knisja glorjuża, fordni, li tħobb l-Alla, tħobb il-Kristu, li qed tagħmel xogħla. Amen. Galatin 3, vers 10. Imma daw kollha li jgħixu bl-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Li ma saħta? Deuteronomju 28 kollu. Is-saħtiet kollha qegħdin fuqhom daw. Għax hemm miktub misħud kull min ma joqgħodx għal ħwejjeġ kollha li hemm imniżla fil-ktieb tal-liġi u ma jagħmilhomx. U li ħadd permezz tal-liġi ma hu iġġustifikat quddiem Alla, jidher ċar la darba l-ġust jgħix bil-fidi. Issa l-liġi mhijiex ġejja mill-fidi, mela min huwa taħt il-liġi ma jistax jgħidilna ngħix bil-fidi. Jgħix bil-liġi. Imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi saru nnifsu s-saħta għalina għax hemm miktub misħud min ikun imdenna l-malewda biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abram. Dawk il-barkit kollha li Alla iddikjara lil min jobdih, lil min jemmen, jilħqu l-ġnus kollha f'Malta Għawdex ħażebbuġ. U biex permezz tal-fidi li huma jemnu huma jiġu mill-qwa u jilħqu l-weda tal-Ispirtu. Aħwa, il-mart mhuwiex iktar parti mill-wirt tagħkom, is-saħħa u l-fejqan huwa l-wirt tagħkom. Avolja u inti nibna, imma Ġesu miet fuq is-salib bħal wieħed li kieku kiser il-pat, din palina u aħna llum ngħixu bħal dak il-poplu għalkemm kissirna l-patt, imma Ġesu Kristu ħaposna u aħna ħadna postu, aħna llum ngħixu mbirka, infejqa, b'saħħitna, ngawdu il-wird kbir li għandna f'Ġesu Kristu, halleluja. Amen. Għalhekk ma neċċattax il-mart, għax Kristu Sidi Ġesu Kristu ħadu kollu. Kollu. Għalhekk ma neċċettax il-povertà għax Kristu sar f'ira lija tgħid il-kelma tal-Alla biex permezz tiegħu jien inkun sinjur. Dak ma jfissirx miljonarju għalkemm jekk hawn xi ħadd minnkom qed jaħsibha biex jidini xi miljun mhux ħanejdlek le. Imma li tkun imbierek tistara jkollok il-ġid. Amen. Halleluja. Ejja nbaxxir rasna aħna aħwa. Wow. Grazzi Ġesu. L-Ispirtu tal-mulejem jgħataw. Jekk inti l-lum jgħataw tgħid li passer jiena rrid
ninħeles minn taħt is-saħta number 1 ta' dnub. Għax dak jitfak l-infern dritt. 2, irrid inħeles minn taħt is-saħta tal-mart. Illum anke rrid nitlob għal nies li forsi qed batu finanzjarment. Però ixini ftakar li Ġesu Kristu ħadik is-saħta kollha għalik kollha. Għalhekk kejx għall-mulej. Jekk tidneb mhux tiġġustifikah, issa nafu suppost ħafna minnkom tafu. Indem ħalli tibqa' fil-patt, tibqa' fi Kristu. He is the witness of the covenant. Huwa x-xhud tal-patt tagħna. Għaw xi ħadd illejla li passa jiena qed nagħti ħajt il-Ġesu Kristu għall-ewwel darba hawnhekk. Halleluja, għaw xi ħadd. Għaw xi ħadd illum jagħti ħajtu l-Ġesu Kristu għall-ewwel darba. Għadak minn tiżgur jekk inti salvat, jekk minn tiżgur jekk inti ġimbulet minn ġdid. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu Ġesu, tixtieq titwieled minn ġdid, ikollok nubidek maħfura żgur. Olli jdek jekk dal-persuna janti għaw xi ħadd ieħor għaw xi ħadd, olli jdek malaj. Tistħix malaj, kollha tal-mulej, grazzi Ġesu. Għaw xi wħud minnkom isimgħuni aħwa. Oqgħodu attenti kif qed tgħixu, xi wħud minnkom il-Facebook tagħkom mimli nisa arwenin. Forsi mhux il-ħafna magħkom, jew inkollha intom bil-bikkini minn fuq is-sisfel ċertu l-biss. Aħwa. Kristu kieku jagħmellek friend lilek. Għandek bżonn tindem. U għal dawk li qed jgħidu dak kif jaf meta tjarhom. Ovvjament li narhom, għax meta jiġu kollha fil-friends tiegħi u fil-walti. Daw xi kristjaneżmu qed jgħixu daw mhumiex aware li d-dinja kollha taralek patattek u l-kurvaturi kollha ta' ġismek. U taħseb li ma tarawlek, taħseb li jibdew faħru lil Alla. Dan huwa skandlu. U minn għalik li Kristjan u għet Alla tgħidlek inti tgħix fid-dnub. Alla tgħidlek inti tgħix fid-dnub. Tgħix fil-ħmieġ. Apparti li tkun taxkil għal-ħuk li huwa fil-mulej. Jekk inti għandek bżonn fejqan il-lejla, qed inħoss l-ispirtu tiegħi il-mulej qed jgħid il xi ħadd taw. Iqa fil-ab, taffej poġġejtek, taffej sejjaħtlek, nħawel. Qed jgħid il-mulej. Halleluja, għax għandi pjan għalik. Grazzi Ġesu nitolbu fil-Spirtu. Iva l-mulej qed jgħid il-xi ħut iqa fil-ab, ilab u għejx il-ħajja doppja. Il-Knisja tal-mulej mhijiex xi suq u laqqas jew xi supermarket fejn tmur tażel u tħalli dak li ma tridx. Ara fejn sejjaħlek il-mulej u int li qed tisma' dal-messaġġ nemmen il-mulej jgħidlek iqaf it-falankri. Halleluja. Qed inħossa vera ċara dil-ispirtu tiegħi. U ħafna minnkom you're just attendees. Tattendu bissaw. Tuħdux għalikom. Jekk il-pastor ma jitkellimx hekk. Min ħajtkellem hekk? The church is not a group of attendees. Huwa nies organu ħaj fej kulħadd jagħmel semu assalt Natalla kulħadd jiġbad l-istess ħabel ma' Kristu li Alla jirrevela l-viżjoni tiegħu mal-pastor lokali. Halleluja, u joġbok u ma joġbokx inti moħħok fej Alla poġġik għammel halleluja mel dmira kemm għamlu bl-aktar mod u jekk inti tispiċċaw taħħar tieħu l-aħħar nifsa ħajtek illum Alla jippremjek bil-kbir, halleluja. Grazzi Ġesu. Aħwa, Kristu sidna ħaqqu Knisja qaddisa tiddi. Ara taħsibx li ma nisbaljax taħ. Imma le ma ngħix fl-isball. Irrid inkun ħuġġiġa nar tal-Ispiritu Santu u ma jimportanix jaħseb dak u x'taħseb dik. Skużawni tħodux għalikom, għala bibi minn kulħadd x'jaħseb fuq
Wieħed iġabġab, tnejn iġabġbu. Ara ġirit il-mulej minnek għamlu għaddiħ u bdiħ! Xi darba ħad idher qoddiemu! Għalfejn tajjeb pastor. Għax in-nara di baqbaq. Come on, brothers and sisters. Come on. Come on, we can do so much more. It's not just about going to church. We are the church of the living God. Hallelujah. Kulħat jgħid it-talba, kulħat iqu bil-wifqa u jgħid it-talba miegħi minn qalbek. Naf li d-dnub huwa sabiħ temporanjament imma biss. Imma jaqtak minn Malla. Kulħadd jolli deħli l-mulej. U minn qalbek jgħid it-talba miegħi. Ix-xitan qed jipprova jtelfek, jfixklek, tħallihx. Alla hemm pjan fuq ħajtek ja ħasra. Wet u ħajja waħda għandek. Fulfill it. Fulfill the plan that God has for you. No more cruisematics. Let's go there, let's go here, let's go there, let's go here. How can you bear fruit? Itolbu miegħi minn qalbek. Lil Ġesu ħad itlob mhux lili. Mulej qaddejs. Grazzi tal-kelma tiegħek. Jiena kont taħt saħta. Kont taħt kundanna. Imma in ġej Ġesu f'ħajti. Salvajtni. Ħadd il-post tiegħi. Ġarrejt fuq hekk. Id-dnubit kollha tiegħi. Il-mart kollu tiegħi. Ġesu kun is-sit u s-salvatur ta' ħajti. Kisser minn fuq ħajti. Dak kollu li mhux ġej minnek mulej. Numilja ruħi mulej. Għarrida tiegħek bħal Marija ommok Aziza. Ngħidlek ħajsir minni skont kelmtek mulej. Aċċat minn ġofija. Dak kollu li mhux ġej minnek. Anka għarfien żbaljat fals aċċtu minn ġofija. Anka femiet ħżiena aċċathom minn ġofija. Mulej, nikkonsagra li nnifsi fiżikament, mentalment, spiritualment biex fil-ħajja tiegħi isseħħ u titwettaq il-pjan li int għandek għalija. Ngħid le lid-demonju, ngħid le lis-saltna tad-dlamijiet, naqla minn ġofija dak kollu li mhux ġej minnek kun qaċtu issa stess fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Mulej nirċievi llum is-salvazzjoni mhux biss għall-spiritu tiegħi imma salvazzjoni sħiħa u kompluta. Sozo fejqan f'ġismi, fejqan fi ħsibijiet u fl-emozzjonijiet tiegħi. Aqla l-weġġat li għandi f'qalbi mulej li kienu bibbina l-mard ġo ġismi. Aċċad kull droga, aċċad mulej kull lebliba, kull addiction oħra aċċata mulej. U kebbes fija ġuħ u għadċa lik mulej għaddis, int jisħoqlok mulej. Int li għamilt kollox għalija biex jina neħx f'kull ġit. Mulej għaddis. Grazzi li inti sirt saħta għalija fuq s-sali. Sirt dnub għalija fuq s-sali. Sirt mart għalija fuq s-sali. Biex fi Kristu Ġesu jina nkun b'saħħti, infejja, għaddis, iġġustifikat, salvat u ismi miktub fi ktib tal-ħajja. Alleluja, irċivi glorja u tifħir mulej. Halleluja! Grazie Ġesu! Halleluja!
Jekk inti għandek bżonn il-fejqan, oħroġ iġri issa stess, ħadd fi issa. Ħadd fi issa. Jekk inti għandek bżonn tagħmel rededication ta' ħajtek lil Kristu, oħroġ issa. Jekk il-mulet ikellmek u jgħidlek ibni binti, għaw xi ħadd jixtieq isir. Fl-ispirtu tiegħek inħoss bis-seta ma nħossix għad-drabi di. Imma għaw xi ħadd il-mulet jgħidlek din hija d-dar tiegħek. Din hija d-dar tiegħek. Għaw ħawiltek. Ikber. Għamel il-frott. Ħalli nbirkek. Ħalli nwettaq il-pjan tiegħi f'ħajtek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Faħru l-mulej aħwa. Thank you, Lord. Altar prayer team, come quickly. Come on behind them. Quickly. Your love is supernatural. It's unconditional. It's eternal.